Fil-Knisja Parrokjali ta' Marsa Scala dedikata lil Sant'Anna tard l-4 wara nofsinhar sar il-funeral ta' Peter Paul Delia. Ir-raġel ta' 39 sena minn Marsa Scala li nhar it-tnejn li għadda tilef ħajtu wara li sajjed talaqtet id-dura li fiha kienet jistken minn maltemp. Preżenti għatuh l-aħħar tislima l-familja tiegħu, ommu missieru, ħutu John, Doris, Tarcisio u Joy flimkien magħhom qraba oħra. Peter Paul Delia ħajtu kienet il-kaċċa, xi ħaġa li rrefera liha ċ-ċelebrant fl-omilija tiegħu, b'dan tal-aħħar appella biex wieħed meta jipprattika delizzju li jkollu jikkalkula r-riskju. Mar jistrieħ fil-kaċċa. Delizzju sabiħ. U sa ċertu punt hux veru l-bniedem fejn għandek in-namra bħalma jgħid il-Malti fejn hemm il-qalb jiġru l-ġlejn. Peter Paul se jħalli warah memorji sbieħ. U għaw jinħareġ mill-Knisja dawk preżenti selmulu b'applaws. Fost dawk ġorruħ hemm ħutu l-irġiel. L-inċident seħħ fl-akwati magħrufa bħala tażlieqa f'Ħażabbar. Peter Paul u sieħbu kienu qegħdin għall-kaċċa meta kellhom jifqu minħabba l-maltemp qawwi u daħlu jistkennu f'dura. Kien ftit wara li sajjed tallaqtet id-dura li ħallietu mejjed fuq il-post.